Għal darb'oħra, il-prezz tal-fjuwil f'Malta baqa' stabbli u taħt il-medja Ewropea filwaqt li żdied fil-maġġoranza tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Statistika tal-Kummissjoni Ewropea wriet kif fl-aħħar xahar il-prezz medju tal-petrol fl-Unjoni Ewropea żdied b'3 ċenteżmi u żdied b'2 ċenteżmi u nofs il-prezz tad-diesel. Intant il-prezz f'Malta baqa' stabbli. Bekk il-prezz medju tal-petrol fl-Unjoni Ewropea sar €39 filwaqt illi f'Malta baqa' stabbli b'€31 għal kull litru, biex f'Malta il-prezz u 8 ċenteżmi irħas. Fl-istess waqt id-diesel fl-Ewropa tela għal €24 filwaqt illi f'Malta baqa' stabbli b'18 kull litru, biex f'Malta il-prezz tad-diesel huwa 6 ċenteżmi irħas. Bekk l-istatistika Ewropea tindika li għajra l-ewwel nofs ta' wissu li għadda, il-prezz tal-petrol f'Malta ilu taħt il-prezz medju madwar l-Unjoni Ewropea minn April tal-2016, filwaqt li l-prezz tad-diesel f'pajjiżna ilu bi prezz anqas mill-medja Ewropea għal aktar minn 7 xhur. Skont il-Kummissjoni Ewropea bħalissa hemm 14-il pajjiż fl-Unjoni Ewropea bi prezz tal-petrol ogħla minn ta' Malta. Fil-fatt, fi 8 minn kull 10 ġimgħat f'din l-amministrazzjoni, il-prezz tal-petrol f'Malta kien orħos mill-medja Ewropea. Fejn jidħol il-prezz tad-diesel f'Malta, il-prezzijiet kienu taħt il-medja Ewropea f'6 minn kull 10 ġimgħat tul din l-amministrazzjoni. L-istatistika tal-Kummissjoni tindika illi mill-ewwel xahar sħiħ ta' din l-amministrazzjoni f'pajjiżna il-petrol raħas b'20 ċenteżmu u d-diesel raħas b'22 ċenteżmu. L-istess statistika tindika li fil-bqija tal-Unjoni Ewropea minn April 2013 kien hemm tnaqqis ta' 18 ċenteżmu fil-petrol u 18 ċenteżmu fid-diesel. B'kuntrast, tul l-amministrazzjoni preċedenti il-petrol kien ogħla b'36% u d-diesel b'35% f'pajjiżna, meta fl-Unjoni Ewropea tul l-istess żmien iż-żieda kienet ta' 21% fil-petrol u ta' 17% fid-diesel. Dan juri biċ-ċar li l-politika tal-enerġija tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-prezzijiet f'pajjiżna joqogħdu jixxejru mal-prezz internazzjonali kienet twassal għal instabilità u piżijiet akbar għall familji tagħna.